Mill-ewwel ta' Jannar, kif jalqu 18-il sena iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin se jibbenefikaw minn vjaġġi fuq tal-linja b'xejn. L-iskema mħabbra fil-baġit tidħol fis-seħħ minn dakinhar li żagħżugħ jew żagħżugħa jagħlaq sninu. Sabrina Farrugia minn Transport Malta fissret li wieħed irid ikollu tal-linja card. Inti li ħatala 18-il sena mill-ewwel ta' Jannar sal-31 ta' Diċembru 2017 awtomatikament inti taqa' taħt l-iskema. Però wieħed se jiġi infurmat b'SMS u b'email skont id-dettalji li wieħed ikun ta' meta applika għal tal-linja card u permezz ta' dak il-messaġġ u ser ikun jaf meta huwa eligibbli li se jibda jibbenefika u meta wasal fl-aħħar tal-iskema. Ġie nnotat li s-sistema taħdem b'tali mod li fuq tal-linja card iż-żgħażagħ jingħataw lura l-kreditu tan-nefqa fi vjaġġi b'tal-linja card stess. Ħadna l-eżempju ta' żagħżugħ li jagħlaq sninu f'nofs Marzu. Importanti illi jiena nara illi f'dak ix-xahar għandi biżejjed kreditu biex jiena nagħmel il-vjaġġi tiegħi. Mbagħad matul l-ewwel ġimgħa ta' April se ningħata lura f'tal-linja card tiegħi l-ammont li jiena nkun ivvjaġġajt bih ix-xahar ta' qabel. Għaldaqstant kull ma wieħed irid jagħmel hu li jassigura li għandu biżżejjed kreditu għax-xahar li jkun fih, bin-nefqa tingħata lura fix-xahar ta' wara. L-iskema tibqa' valida sa lejlet eluq it-19-il sena jew sakemm jintlaħaq il-massimu ta' 312 euro fi vjaġġi f'każ li jintużaw ukoll għal servizzi speċjali bħal trasport bil-lejl jew f'okkażjonijiet speċjali bħal Live of MTV u Notte Bjanka. Fil-fatt l-ammont massimu ta' kreditu li jista' jingħata ta' 312 euro u ekwivalenti għan nefqa massima ta' nullijiet li jista' jlaħħaq adult esklużi dawn is-servizzi speċjali. Fil-każ tal-istudenti, is-suġġeriment hu li jekk qed jibbenefikaw minn bundles ta' 3 xhur japplikaw b'tali mod li dawk il-bundles jintemmu propju meluq sninhom biex ma jitilfux mill-istess bundles. Il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi fisser kif din l-inizjattiva se tiswel il-Gvern €900,000 u għandha iktar minn għan wieħed. Iktar u iktar bala li franka inħajruh biex isma' it-trasport pubbliku qed jitjieb. Allora għandek mezzi ta' trasport pubbliku mhux bil-forsi karozzi tiegħek, meta jkun qed jagħmel hekk, ikonna inqas konġestjoni ta' traffiku xi inqas karozzi fit-toroq, inqas niġġis, iktar ħaġa importanti. L-Ewropa kollha qed tisħaq li t-trasport pubbliku huwa fattur importanti biex kemm naqsu t-niġġis, kemm naqsu l-konġestjoni ta' traffiku, u aħna qed nagħmlu l-istess bħalma tagħmel l-Ewropa u qed ikollna riżultati għax il-trasport pubbliku tieb ħafna.